Lodwa tajba, illum is-Sibt 21 ta' Marzu. Nilqakom għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa li ser titmexxa mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Nitolbu llum b'mod speċjali għal carers li qed jieħdu ħsieb l-anzjani fid-djar residenzjali u wkoll għat-tobba u l-infermiera u dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa fl-isptarijiet tagħna biex il-mulej iqawwihom u jħarishom. Nitolbu flimkien mal-Isqof matul din il-Quddisa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Nirringrazzjaw il-Alla, nirringrazzjaw tal-imħabba u l-ħnina tiegħu permezz ta' din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Illum niftakru fl-Arċisqof Charles Scicluna li propju llum jala 5 snin mill-bidu tal-ħidma pastorali tiegħu bħala Arċisqof ta' Malta. Nitolbu ħafna għalih f'din il-Quddisa. Illum ukoll huwa r-4 anniversarju minn meta l-Arċisqof Giuseppe Merci għadda l-ħajja ta' dejjem. Għalhekk nitolbu bi gratitudni lejn Alla għal dak kollu li huwa għamel mal-Knisja f'Malta u ma' Malta, mas-soċjetà Maltija. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixtaq din il-Quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midinbin Kristu ħniena. Int tidħol għalina quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Il-ħarsin tar-Randan Imqaddes mulej jimla li ruħna bil-ferħ. Nitolbuk biex bis-sem sħiħ tagħna fil-misteru tal-Għid nitennew bil-frott kollu tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Mill-ktieb tal-Profeta Hosea. Imxi, ħanerġgħu lura għand il-mulej, għax huwa tertaqna imma sa jdewwina, u sawwat imma se jinfaxxalna l-ġrieħi. Wara jumejn jerġa' jagħtina l-ħajja. Imbagħad fit-tielet jum jerġa' jqajjimna sabiex qudiemu ngħixu.
narfu l-mulej u nfittxu narfu iżjed. Daqskemm hu żgur is-sebħ hekk il-ħruġ tiegħu. U jiġi bħalma tiġi x-xita fuqna, bħax-xita mwaħra illi ssaqqi l-art. U x'naqbad nagħmel jien bik Efraim? X'se naqbad nagħmel bik Ġuda? It-tiba tagħkom qisha sħab tal-għodwa. Tixbaħ lin-nida li tinxtorob kmieni. Għalhekk inġartom jien bil-profeti u bik li nfommi qtiltom u l-ħaq tiegħi joħroġ qisu dawl. Għaliex jien tieba rrid u mhux sagrifiċċju, li tarfu l-Alla rrid u mhux vittmi maħruqa. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Għal Salm 50 inwieġbu jiena t-tieba rrid u mhux sagrifiċċju. Jiena t-tieba rrid u mhux sagrifiċċju. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi. Naddafni bid-dnub tiegħi. Jiena t-tieba rrid u mhux sagrifiċċju. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju. Nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Jiena t-tieba rrid mhux sagrifiċċju. Għamel il-ġid lil Sion fit-tjubitek. Erġa' ibni l-ħitan ta' Ġerusalem. Imbagħad tilqa' bil-qalb vittmi xierqa, sagrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuma. Jiena t-tieba rrid mhux sagrifiċċju. Illum la twebsux qalbkom, iżda jsimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu imaqdru lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabbola. Żewġ tirġiel, wieħed Fariżew u ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu: O Alla, niżik ħajr li minix bħal bqija tal-bnedmin, ħalliela, inġusti, żinja, jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas l-għexur ta' kull ma ndaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wieqfa fil-bot anqas biss rid jerfa' jnejh lejn is-sema. Imma beda jħabbat fuq sidru jgħid: O Alla, ħinna lija għax jien midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux l-ieħor niżel id-dar ġustifikat. Għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. Għandna din l-istorja ta' tnejn min-nies, il-Fariżew u l-Pubblikan, li it-tnejn kienu nies li jemmnu. It-tnejn kienu jemmnu f'Alla u għalhekk marru t-tempju. Imma Ġesu meta jgħid l-istorja u qabbel it-tnejn, jurina din l-attitudni differenti fit-talb u fil-qalb ta' dawn it-tnejn. Il-Fariżew
fit-tempju jirringrazzja lil Alla ma ħlif l-ewwel kelma ma jirringrazzjax lil Alla għal ġid li għamel miegħu ma jersaqx leħ bi gratitudni, imma anzi jitkellem biss fuq innifsu. Immur quddiem Alla biex jiftaħar dak li għamel. U kważi irid lil Alla jgħidlu proset lill-Fariżew għal dak li għamel. Għandu it-talb tiegħu kollox iċċentrat fuq innifsu. Ma mhux biss għax qalbu mimlija bih innifsu m'għandux spazju għall-oħrajn u lill-oħrajn lejn l-oħrajn ħares lejhom disprezz. Jien minix bħal dawk, jien minix bħal dak il-pubblikan. Imbagħad hemm xi ħadd ieħor fit-tempju, hemm dan il-pubblikan li jersaq hemmhekk b'umiltà lejn Alla u jgħidlu Alla ħinna lija għax jiena midneb. Dal-pubblikan għaraf id-dnub tiegħu, għaraf in-nuqqasijiet tiegħu, imma għaraf kemm Alla u Alla li jħobb, li jaħfer, li jħenn. Ma jmurx quddiem Alla biex jiftaħar bid-dnubiet tiegħu jew biex jiġġustifika ruħu ta' dak li għamel, ma biex jitolbu ħniena u Alla ħinna lija għax midneb. U għalhekk Ġesu jgħid bejn dawn it-tnejn min mar iġġustifikat il-pubblikan il għaliex u li għaraf tassew minu Alla li jħobb, għaraf xi ħaġa tant importanti anki għalina llum. Alla iħobbni mhux għax jiena tajjeb, imma xu tajjeb. U bl-imħabba tiegħu mbagħad jgħinni naraf id-dnubiet tiegħi, in-nuqqasijiet tiegħi, jaħfirhom li, jippurifikani u qudiemu jiena inkun iġġustifikat minnu mhux minni nnifsi. U għalhekk meta jimlini bl-imħabba tiegħu, mbagħad qalbi tkun mimlija mħabba nħares lejn l-oħrajn mhux disprezz jew b'kundanna jew b'ġudizzju għax il-ġudizzju fidej Alla, imma nħares lejhom ukoll l-istess ħarsa ta' mħabba li Alla jħares lejna. Nitolbuh din il-grazzja li aħna nersqu lejn Alla dejjem fiduċja fl-imħabba ħniena tiegħu, barfin ukoll ta' dnubiet u naqqasijiet tagħna, ngħidulu din it-talba sabiħa ta' dan il-pubblikan u Alla ħenna lija għaliex midneb, imli li qalbi bl-imħabba tiegħek u jgħinni biex mal-oħrajn naqsam din l-imħabba tiegħek. Irrisqu issa it-talb tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba u fil-ħniena tiegħu. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli twassal
ibxarat tajba ta' mħabtek u taħnina tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbuk għall-Arċisqof tagħna li llum jalaq 5 snin mill-bidu tal-ħidma pastorali tiegħu bħala Arċisqof ta' Malta, nitolbuk biex tagħtih l-għajnuna tiegħek, tagħtih l-erf l-imħabba u tkun dejjem miegħu fil-qadi ta' din il-missjoni li fdajtlu fidejh. Nitolbu. Nitolbu għalina l-koll biex aħna jkollna dejjem l-ispirtu ta' mħabba, ta' umiltà, nisqu lejk fiduċja u bi gratitudni għal dak kollu li inti tagħmel magħna. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin ibatu minħabba l-mart. Nitolbu wkoll għat-tobba, għall-infermiera, għall-ispiżjara, għal daw kollha li jaħdmu fil-qasam tal-pastorali tas-saħħa. Nitolbu wkoll għal dawk il-ħaddiema li qegħdin f'setturi differenti ta' servizz soċjetali bil-forsi kollhom anki joħorġu mid-djar tagħhom biex jaqdu lis-soċjetà. Tolbuk mulej biex tagħti l-għajnuna tiegħek il dawn kollha tgħinhom ħafna fil-qadi tar-responsabbiltajiet tagħhom. Nitolbu. Tolbuk mulej ftakar dak li huma waħedhom, dawk li qegħdin ibatu waħedhom għatihom l-għajnuna wkoll nies li juruhom l-imħabba u s-solidarjetà u l-appoġġ li għandhom bżonn. Nitolbu. Nitolbu wkoll llum għall-Arċisqof Giuseppe Merċija felu 4 sena mill-mewt tiegħu biex intatih il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu wkoll għal dawk kollha li f'dawn il-ġranet għaddew għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu għalihom biex intilqahom fi ħdanek u biex tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tibietek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu isir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tibietek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Intu Alla bil-grazzja tiegħek issaffi r-ruħ u l-qalb tagħna biex nersqu kif jixraq għall-misteri qaddisa tiegħek. Amma nitolbuk li aħna u nirċevuhom minn għandek bis-solenità kollha nroddulek il-qima tagħna fis-sewwa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li għaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti,
Ismawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawit. Imbirek min ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien si jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mitċo kontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miej għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art, ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dubietna bħalma naħfru li minuħati għalina u la daħħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-drubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-drubiet tad-dinja ħinna lina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina il-paċi. Muli Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kifret minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni miħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu il-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla ħanin, int qatt ma tieqaf tagħtina l-misteri qaddisa tiegħek biex twassalna l-perfezzjoni. Għamel li aħna niċċelebrawhom bil-qima kollha ta' qalbna u nilqawhom dejjem f'fidi sħiħa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nselmu lil Marija bit-talba ta' Salva Reġina issa u nitolbuha tieqaf magħna tħarisna u speċjalment fil-mumenti ta' ansjetà u ta' biża' tagħtina dejjem il-kuraġġ
u l-għajnuna. Slim għalik, Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Hekk naslu fit-tmiem din il-quddisa, infakkarkom li l-lejla fis-6:30 tixxandar quddisa mis-Santwarju ta' Pinu f'Għawdex u wara tixxandar it-talba tar-Rużarju mill-Kappella tal-Madonna ta' Pinu. Nistedinkom biex inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn, filwaqt li niqpaw ġo djarna għal ġid tagħna stess u tal-oħrajn. Grazzi tal-attenzjoni u l-kumplament tal-jum it-tajjeb.